Aħbar tajba. Dalgħodu waqt il-breakfast, il-mama u l-papa deru aktar ferħanin. Naomi indunat li se jgħidula xi ħaġa sabiħa. X'kejkna tiegħi? Qal il-papa bit-tbissima. Il-mama se jkollha baby. 6 xhur oħra u jkollna. Naomi ma ħallitux jispiċċa, imma ikun tifel jew tifla. Dak ma nafux, qalet titħaq il-mama, irridu nistennew ftit. Naomi ħassitha mħawda, ferħana u mdejqa fl-istess ħin. Xorbot il-hot chocolate, kielet il-gallettini u qamet mill-mejda fil-waqt li ħadet magħha l-fenek taċ-ċarruta. Fil-kamra qaltlu: "Fenek tiegħi, inti tixtieq li tilgħab ma' baby żgħir?" Il-fenek ma qal xejn. U Naomi komplit: "Mela ngħidlek jien, ma rridekx tilgħab ma' dal-baby u mhux se jilgħab bit-toys tiegħi. Imma rrid inżommu miegħi min jaf kemm se jkun ħelu. Nistennew sakemm jiġi." Li kien ta' veru, il-fenek kien jifraħ fil-waqt li ċaqlaq widnejh bil-mod. U Naomi wkoll bdiet titbissem. Il-fenek qatt ma kien jgħid xejn, imma Naomi kienet tistħajlu li qed jagħmlilha sinjal b'għajnejh. "Le," qalet Naomi, "inħallih jilgħab bit-toys tiegħi. Jista' jkun tifel jew tifla, xorta nieħdu gost nilagħbu." It-tagħlima tal-istorja. Naomi xtaqet li tajt lill-oħrajn b'din l-aħbar. Imma kif? Qalet lit-teacher u lit-tfal tal-klassi. Kien hemm tifel li dakinhar ma ġiex. Sabet in-numru tat-telefon u ċemplitlu: "Nikolaj, se jkollna baby. Ħija jew oħti." Bdiet taħseb kif se jkun wiċċ il-ħabib tagħha meta jisma' din l-aħbar. Ġesu wkoll ġabilna aħbar. Kien jimxi fit-triq, jidħol għand minu fqir u minu sinjur, minu tajjeb u minu ħażin. Kien imiss lill-morda ifejjaqhom bl-imħabba tiegħu. Darba nkorla għax l-aħbar tiegħu ma kienitx taċċajt. L-aħbar ta' Ġesu nsibuha fil-kelma tiegħu, l-aktar meta nkunu għal qudies fil-Knisja. Ejjew nisimgħuha u nwassluha lill-ħbieb tagħna. Nagħmlu bħal San Franċisk t'Assisi li sema l-aħbar ta' Ġesu u għamel dak li xtaq Ġesu. Kien jagħmel karità mal-foqra. Kien jersaq lejn il-morda u jgħidilhom li Ġesu jħobbhom. Kien iwassal l-aħbar lill-patrijiet sħabu u dejjem kien jgħid li Ġesu jħobbna.